Skema finanzjarja ġdida għandha lan li ssaħħaħ l-aċċess għal fondi lil kumpaniji żgħar u medji. Il-ġimgħa filgħodu dettalji dwar din l-iskema ingħataw li rappreżentanti tal-banek lokali ewlenin. Jonathan Vassallo, direttur ġenerali tal-PPCP, fisser fiex se tkun qed tikkonsisti din l-iskema. Assistenza tramite public financing biex bekk SMEs li jkunu jridu jagħmlu investiment fil-intrapriżi tagħna ikunu jistgħu jieħdu loans mill-banek lokali b'rati iktar vantaġġjużi u b'kundizzjoni iktar vantaġġjużi. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch qal li l-Gvern jinsab konvint mill-potenzjal ta' dawn il-kumpaniji. Fisser kif fil-fatt din l-inizjattiva se tkun possibbli biss għax il-Gvern se alloka 15 miljun euro ta' fondi strutturali Ewropej għaliha. Huwa qal li permezz ta' din l-iskema se jinfetħu bibien ġodda għal kumpaniji żgħar u medji kif mistennija tiġġenera investiment ta' 60 miljun euro. Mill-istess skema mistennija jibbenefikaw ma' 845 kumpanija ta' daqs żgħir u medju. Is-sejħa pubblika l-intermedjarji finanzjarji mistennija toħroġ fil-ġimgħat li ġejjin biex imbagħad f'Lulju li ġej din l-iskema tkun tista' tidħol fis-seħħ.